It-tlieta filgħaxija l-Pulizija Federali Belġjana wettqet raids f'diversi proprjetajiet b'konnessjonijiet mal-eks Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders fuq suspett ta' frodi u ħasil ta' flus. Qed jiġi allegat li għal snin twal Reynders xtara biljetti tal-Lotterija Nazzjonali bi flus dubjużi bl-intenzjoni li l-profitti illeċti wara ddew fil-kontijiet privati tiegħu. Il-Lotterija Nazzjonali kien inkarigat minna hu stess bħala Ministru bejn l-2007 u l-2011. Jidher li l-investigazzjonijiet ilhom għaddejjin xhur sħaħ iżda stennew li jispiċċa il-mandat tiegħu fil-Kummissjoni Ewropea sabiex ma jkunx kopert mill-immunità tiegħu fl-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk sabiex twettaq ir-rejds il-Pulizija Belġjana kienet teħtieġ il-permess mill-kulleġġ tal-Kummissarji li Reynders stess kien jafforma parti minnu u għalhekk kien hemm ir-riskju li din l-investigazzjoni tiġi mxekkla. Waħda mill-proprjetajiet li fiha saru tfittxijiet kienet ir-residenza privata tiegħu u l-eks Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja kien interrogat mill-Pulizija sa tard it-tlieta filgħaxija. L-istess Reynders meta kien Kummissarju Ewropew kien iddeċida li jirreferi lil Malta fil-Qorti Ewropea dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Kien qal ukoll li Malta qed tikser il-liġi. Ftit tal-ġimgħat ilu opinjoni pubblikata mill-Avukat Ġenerali fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea taqbel kompletament mal-pożizzjoni ta' Malta dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment u jissuġġerixxi lill-Qorti biex ma tilqax it-talbiet li għamlet il-Kummissjoni Ewropea fil-każ li fetħet kontrina.